Il-Ministru għall-Kultura José Herrera ma jemminx illi l-arti f'pajjiżna tista' titqies bħala impik jew business, iżda hija biss vokazzjoni. Kważi fotokopja tad-diskors li kien qal Robert Abela dwar l-isport meta kien sejjaħlu hobby. Id-dikjarazzjoni ta' José Herrera saret meta kienet iwieġeb domandi ta' Net News dwar x'soluzzjoni se joffri l-Gvern lill-artisti illi qed iħabtu wiċċhom mad-daqqa tal-pandemija, bil-Ministru jinsisti illi l-artist mhuwiex negozjant. L-artist u kreattiv ħafna drabi mhux negozjant. Huwa hija vokazzjoni iktar milli hija impjieg jew milli hija business. Wara konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie mġeddet il-Memorandum of Understanding bejn il-Malta Enterprise u l-Kunsill Malti għall-Arti, Herrera kien mistoqsi minn Net News b'insistenza sabiex joffri soluzzjoni lill-artist Malti illi preżentament iħabbat wiċċu ma' kriżi bla preċedent, dan kif bosta atturi, żeffina u artisti varji qed iħossuhom imwarba. Iżda il-Ministru saħaq illi din is-sitwazzjoni ma hija tort ta' ħadd u farfara fuq il-Professur Charmaine Gawci. Ma taħsibx li hija kemm xejn surreali jew utopika għax ovvjament in-nies tat-teatru jridu soluzzjoni issa x'issa dejn. Naturalment il-problemi li rinfaċċjajna matul dawn l-aħħar sena u nofs kienet torta ħaddi. Kienet pandemija li wieħed rid jisegwi il-regolamenti li kienet toħroġ Superintendent tas-Saħħa. Fil-waqt li Herrera spjega li dan il-qasam huwa fil-maġġor parti tiegħu vokazzjonali, hemm ma 12,000 ħaddiem u eluf oħrajn li jaħdmu fih fuq bażi part-time, settur illi f'pajjiżna jissarraf f'aktar minn 8% tal-ekonomija lokali. Madankollu skont il-Ministru, l-IQ tal-artist mhux xi wieħed kummerċjali. L-IQ tagħhom ta' min jkun vokazzjoni ma tantx tkun business oriented. U kif ir-rota ekonomika tal-pajjiż bdiet titħarrek daqsxejn wara iż-żieda sostanzjali ta' każi ġodda tal-pandemija fl-ewwel xhur tas-sena, José Herrera insista illi l-kultura hija l-ixprun ekonomiku. Jekk inti ma jkollokx attività kulturali, inti ma sax tirjavviva l-aspett ekonomiku. Madankollu s'issa m'hemm l-ebda sinjali li dan is-settur se jkun qed jingħata nnifs tal-ħajja mill-ġdid fil-ġimgħat li ġejjin b'diversi persuni fil-qasam tal-ispettaklu u l-arti jisħu illi għall-bosta diġà ma fadalx aktar tama. Meta kien mistoqsi biex jagħti soluzzjoni tanġibbli jew idea ta' proġett wieħed sabiex iqajjem dan is-settur, il-Ministru Herrera wasal sa kliem bombastiku mingħajr proposta ċara u tonda. Sa noħorġu waħda bil-kbir sewwa. Tista' semmi li xi waħda minnhom? Nippreferi li f'dan l-istadju ma nkommentax mod dirett għax għadna f'stadji preparattivi. Francesco Catania, Net News.